Wara li l-Kunsill Nazzjonalista ta' Insielem immexxi mis-Sindku Kevin Kawki vvota favur il-pjani li hemm brabta mal-iżviluppi f'Forti Xambrej Għawdex, issa permezz ta' messaġġ fuq Facebook indika li se jmur kontra id-deċiżjoni. Fit-Times f'Diċembru li għadda s-Sindku Nazzjonalista kien iddeskriva l-qbil tal-Kunsill għal dan l-iżvilupp bħala l-aħjar għażla fejn kien ġie dibattut ħafna fil-ġimgħat ta' qabel. Issa jidher li dan kollu inqaleb ta' taħt fuq. One News jinsab infurmat li l-Kunsill Lokali ta' Insielem seta' ġie żgwidat inkluż mid-deputat nazzjonalista Alex Borg li pubblikament kien ukoll qed joħroġ on u l-ħin kollu favur il-proġett biex jivvota favorih. L-interess personali u dirett li l-kellim ewlieni nazzjonalista Għawdex wera f'kull fażi tal-iżvilupp privat għal dubji serji fih dan il-partit tiegħu stess li wkoll qatt ma ħa pożizzjoni uffiċjali dwar dan. Fil-fatt l-Għaqda Ambjentali dil-Art Ħelwa kienet appellat lil Partit Nazzjonalista biex jindika l-pożizzjoni tiegħu fuq il-pjani brabta mal-iżvilupp Forti Xambrej. Brabta ma' dan l-iżvilupp ġdid issa kompli toħroġ il-qasma fil-partit bid-deputat Alex Borg jimbotta favur il-proġett waqt il-kandidat nazzjonalista Beppe Gallia ħareġ jgħid prosit lill-Kunsill. Ta' min ifakkar dan kollu sar wara li b'konformità mal-permess approvat fl-2012 fi żmien Gvern Nazzjonalista, il-Bord tal-Ippjanar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar ta' permess biex il-parti t'isfel tal-barracks ta' żmien l-Ingliżi tiżarma mill-fortifikazzjoni tal-Kavallieri u minflok terġa' tinbena f'parti oħra hekk kif il-proġett se jgħaddi għal fażi finali tax-xogħlijiet. Il-Kunsill ta' Insielem issa qal li fid-dawl tad-diskussjoni li kompliet immatura fosthom permezz tal-laqgħat mal-NGOs, il-Kunsill Lokali ta' Insielem se jkun qed jappoġġja talba li qed issir biex il-barracks tal-Ingliżi jiġu skedati. L-istess Kunsill qal li fil-kuntest tal-pjan propost u l-fatt li l-barracks tal-Ingliżi ma kinux skedati, il-Kunsill mexa fosthom ma' rakkomandazzjoni tas-Sofridentenza tal-Wirt Kulturali dwar l-aħjar mod kif għandha ssir ir-rilokazzjoni u r-rikostruzzjoni tagħhom. Madankollu jekk dawn il-barracks jistgħu jiġu aktar protetti u mħarsa, il-Kunsill se jagħti l-appoġġ tiegħu. Intqal li fiċ-ċirkostanzi tal-mod kif iżviluppat il-fortizza matul is-snin Forti Xambrej xorta għadu biċ-ċans li jkun ta' benefiċċju għall-komunità permezz ta' tgawdija tal-wirt storiku minn kulħadd u fl-istess waqt ikun ta' attrazzjoni għall-investiment ġdid inkluż dak turistiku.